illum biex nerġgħu nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID u Malta. Il-bira ħina xina namlu 656 swabs biex dejjem inkomplu bil-istrateġija tagħna biex inkomplu nżidu iktar dawk in-nies li qegħdin jiġu ttestjati u dejjem naqbdu dawk il-każijiet kemm jista' jkun malar ħalli nkun nistgħu niżolawhom u nagħmlu l-contact tracing u kwarantina fejn hemm bżonn. Mill-testijiet li għamilna l-bira ħarġu 14 il-każ li huwa pożittiv u għalhekk issa għandna 227 positive cases. Palma qegħdin taraw biż-żieda ta' swabs issa laħħaqna 10,358 swabs minn meta bdejna propju nagħmlu dawn it-testijiet. Il-qagħda u sitwazzjoni ta' dawn il-pazjenti ġodda li kellna hija tajba u bħala rendikont tal-pazjenti l-oħrajn li għandna qegħdin għandna 3 li qegħdin l-ITU. Il-persuna li kien f'qagħda kritika għadu fl-istess sitwazzjoni. Fil-kumplament ta' Mater Dei għandna 4 pazjenti oħra. Palma tafu aħna qegħdin nużaw id-diversi swali ta' Mater Dei li ġew irranġati biex nkun nistgħu nilħqu mad-domanda tal-COVID. St. Thomas Hospital għandna 23 pazjent, u mbagħad għandna 8 pazjenti ġa Boffa u pazjent wieħed ġa Mount Carmel. L-14 il-każ li kellna propju mill-bieraħ huma kollha ta' trasmissjoni lokali. Bħalma konna qegħdin nistennew in-numru ta' każijiet li kienu relatati ma' safar issa dejjem qegħdin jonqsu li qegħdin insibu biss huma dawk in-nies li huma kuntatti ta' dawk il-persuni jew inkella n-nies li kien għadhom ma ġewx biex jagħmlu t-testijiet. U bħalma qegħdin naraw in-nies ta' trasmissjoni lokali dejjem qiegħda tiżdied u aħna l-iskop tagħna huwa li naqbduhom kmieni kemm jista' jkun. Minn dawn l-14 il-każ li kellna ta' trasmissjoni lokali kellna 11 minnhom li kienu irġiel, infatti jekk tħares lejn l-istatistika tagħna kien hemm iżjed irġiel milli-nisa sa issa u 3 li kienu nisa. Bħala etajiet kellna persuna waħda bejn 15 u 20 sena, kellna 5 ta' età bejn 20 u 30 sena, kellna 2 każijiet bejn 30 u 40 sena, 2 każijiet bejn 40 u 50 sena, kellna 3 każijiet bejn 60 u 70 sena u kellna persuna waħda ta' 86 sena li l-kondizzjoni tiegħu tinsab f'qagħda li hija tajba. Palmet dawn il-każijiet kienu kollha ta' trasmissjoni lokali. Nerġa' dejjem intenni il-messaġġ tagħna li huwa propju l-istrateġija tagħna ta' kontroll ta' din is-sitwazzjoni, l-istrateġija tagħna ta' containment fejn huwa importanti ħafna li dawk in-nies li jkollhom xi sintomi anke jkun maħfif għaliex bħalma kontu qegħdin taraw mis-sintomi li kien qed ikollna, ħafna mis-sintomi kienu ħfief ħafna. Ġifieri hemm sintomi ħfief ta' sintomi respiratorji jew inkella anka diarrea li ma jkollokx raġuni oħra li tkun assoċjati minna, hemmhekk qed nitolbukom biex iċċemplu l-111 ħalli aħna nkun nistgħu nevalwaw il-kundizzjoni klinika u naraw kemm hija relevanti u fejn hemm bżonn nagħmlu dawk it-testijiet li hemm bżonn. Anka importanti ħafna li ma noħorġux. Ma noħorġux għaliex importanti li aħna noqogħdu d-dar ħalli ma naqsu ċans li nistgħu niltaqgħu ma' persuni li jkunu qegħdin iġorru l-virus. U noħorġu biss fejn vera hemm bżonn. U l-appell tiegħi jerġa' jmur għal dawk in-nies li huma vulnerabbli, l-anzjani jew inkella dawk li għandhom il-kundizzjoni medika, nerġa' nfakkar li aħna konna diġà elenkajna min huma dawk in-nies li iktar friskju u ħafna minnkom diġà rċivejtu littra d-dar. Fejn intom għandkom xi problema li taħsbu li intom taqgħu taħt il-grupp li huma vulnerabbli u ma rċivejtux litra, tajjeb li jew iċċemplulna fuq il-helpline 111 jew inkella tibbatulna email fuq covid19.vulnerable@gov.mt. Inten il-messaġġ tiegħi li nipproteġu kemm nistgħu lill-anzjani u lin-nies li mart għandhom kroniku u ngħinuhom ukoll biex huma niffaċilitawlhom li jkunu jistgħu joqogħdu iktar id-dar. Ringrazzjakom u ngħaddu issa l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Melvin minn TVAM. Sellimlek profs. Żewġ mistoqsijiet kien hemm żviluppi dwar il-protokoll ta' kif pazjenti bil-coronavirus qed jiġu ttestjati biex jiġu dikjarati infejqa u t-tieni mistoqsija, sistemi tas-saħħa Ewropej qegħdin isibuha diffiċli biex jipprovdu biżżejjed il-bis protettiv għal ħaddiema fis-settur tas-saħħa. X'inhi s-sitwazzjoni f'Malta?
Mela, fuq rigward tal-protokoll ta' dawk in-nies li huma mfejqa bħala recovery biex naraw kemm huma eliminaw il-virus, aħna qegħdin nevalwaw il-lista tal-pazjenti kollha li kellna li ġew pożittivi u qegħdin naraw is-sitwazzjoni tat-testijiet li ħarġulhom negattivi ħalli naraw min minnhom kienu rikoverati. U f'dawn il-ġranet nkun nistgħu wkoll inħabbrulkom min huma dawk in-nies li iktar li diġà ġew rikoverati wkoll. Fir-rigward tal-personal protective equipment, aħna għandna risk assessment li huwa bbażat fuq il-gwidi tal-ECDC u tal-WHO li qegħdin nużaw il-PPEs skont l-exposure li jkollhom il-persuna. Bekk aħna nkun nistgħu nikkontrollaw l-użu tal-PPE ħalli aħna hekk nkun nistgħu naraw li jkollna biżżejjed għal dak il-bżonn li ħajkollna. Mela, Jacob, mid-Times? Hey, so you said you've been keeping an eye on the reproductive value of the virus. What precisely is the current reproductive value and how does that compare to other countries? And also, have there been any confirmed cases that have been asymptomatic? Mela, mill-aħħar statistika li konna ħdimna bħala reproductive value konna qegħdin naraw li inti hemmhekk għandek ta' 1.5 tajjeb, però din il-sitwazzjoni dejjem tvarja, il-ħin kollu tvarja għaliex inti bin-numru ta' każijiet li jkollna u l-mudell jinħadem ukoll permezz li inti tara kif jinbidel permezz li inti jkollok każijiet kemm huma l-relatati ma' safar barra minn Malta. Imma anke dawk il-każijiet li ekkonna ta' trasmissjoni lokali. Allura kull darba ħana qegħdin nabdejtjaw biex nkun nistgħu nsegwu s-sitwazzjoni. Rebecca, Independent? Wara l-ofsenar tajja, Prof. Skawċi, mela kif għadha kif għadd milli nista' nifhem ġifier mhux kulħadd li huwa jitqies bħala vulnerabbli irċieva litra, għal daqstant naħseb li dawn in-nies għadhom qed jaħdmu. Jekk iċemplu l-helpline jew li batu l-email, forsi tistgħu tikkuntattjawhom malajr ħabba l-employers tagħhom biex jgħidulhom li jistgħu jifqu x-xogħol. U t-tieni mistoqsija, forsi għadu naqa' kmieni, imma ħafna nies li qed isaqsu. Meta nkunu nistgħu ngħidu li aħna ħriġna minn l-ar tas-sitwazzjoni hemm xi numru li jitqies li issa għaddalar u once li tgħaddi xi miżuri naħseb jiġu relaxed. Jista' jkun li jkun hemm sklużjoni fl-infection rate u mbagħad terġa' tibda mill-bidu. Mela, fuq in-nies li huma vulnerabbli, aħna għallenkajna l-lista li hija bbażata fuq evidenza li dawk in-nies li jekk jaqbadhom il-virus ikollhom iktar ċans li huma jkollhom komplikazzjonijiet. U dawk ħriġnihom minn statistika li għandna anka tal-POIC, dawk in-nies li qegħdin jieħdu ċertu mediċini imma anke mill-listi u mir-reġistri li għandna aħna. Però jista' jkun li jkun hemm nies li pereżempju jkunu qegħdin jieħdu ċertu trattament mill-privata li huma derilhom li għandhom jagħmlu hekk. Allura dawn in-nies aħna qegħdin nitolbuhom biex ikellmuna. Aħna pruvajna kemm jista' jkun nilħqu lil dawn in-nies kollha. Kellna ħafna mistoqsijiet in-nies minħabba jekk huma x'ħajuru bħala evidenza minħabba l-employer. Dik litra li propju rċivejtu d-dar intom jew inkella jekk intom tikkomunikaw magħna aħna nkun nistgħu nibatulkom ukoll jekk tkunu f'din il-lista, hija biżżejjed biex kun tistgħu turu lill-employer li dan turuhom li intom taqgħu taħt il-lista u l-kategorija ta' vulnerable allura hemmhekk intom tkunu qegħdin fil-kwarantina. Fuq rigward ta' x'għandu jiġri bħala sitwazzjoni meta aħna ħnilħu l-pik, dik hija sitwazzjoni li aħna dejjem qegħdin insegwu. Bħalma qegħdin taraw bin-numru ta' każijiet li qiegħed ikollna, bil-mod bħalma stennejna n-numru ta' każijiet dejjem jiżdied. Eventwalment ma tistax tgħid eżatti meta, però eventwalment nilħu l-plato. Huwa biss meta inti tibda tara li n-numru ta' każijiet jibdew jonqsu bil-mod u tara li jkun hemm sustained decrease fil-każijiet dejjem jonqsu li tibda tgħid li l-maġġor parti ta' numru ta' każijiet bħala pik tibda tonqos. Christoph Newsbook. Wara nofsinhar tajjeb, il-Prim Ministru dal-għodu qal oħroġ, mhux problemi toħroġ, tinġemgħux. Taħseb li dal-pariri kontrasta mal-pariri li din tagħtu intom? Il-messaġġ huwa ċara l kulħadd mill-entitajiet kollha li l-persuni għandhom joħorġu biss jekk huma għandhom bżonnijiet, però inti għandek nies li huma vulnerabbli li rridu nipproteġuhom ħafna iktar allura dok il-nies il-messaġġ kienu dejjem jibqa' ċar li m'għandhomx joħorġu. Ħlief għal bżonnijiet li huma meħtieġa. Għandek in-nies l-oħrajn li ma jqgħux taħt il-kategorija li huma vulnerabbli li huma dawn iridu jmorru għax-xogħol għax dak huwa l-bżonn już. U allura hemmhekk aħna qegħdin ngħidu iva xorta għamel is-social
distancing. Il-fatt, il-messaġġ huwa kompletament l-istess għaliex anke bħalma taraw il-liġijiet li qegħdin nagħmlu, aħna qegħdin nenfasizzaw li m'għandhomx ikun hemm gruppi ta' nies li jkunu flimkien. Bħalma rajtu aħna konna waqqafna mill-mass events milli jsiru b'ċertu numri. Morna iktar il-qudiem billi restringejna li ma jsiru l-ebda tip ta' events għaw Malta għaliex nafu li hemmhekk ikun hemm numru ta' nies ma' xulxin. U anka morna biex aħna komplejna naqsu il-numru ta' nies li jkun hemm barra fit-toroq tagħna li jkunu qegħdin fi gruppi flimkien. Bdejna b'5 u mbagħad naqqasnihom għal 3. Allura dawk huma messaġġi li huma ċari li qegħdin ngħidu minn kulħadd li jisma' kemm jista' jkun għandna naqsu l-kuntatt ma' nies oħrajn, speċjalment nies li mhumiex fl-istess household tiegħek. Matthew Orizzont. Wara nofsinhar tajjeb Profs Gawċi, x'taqt ir-reazzjoni tiegħek minn fuq l-appell tal-Kunsill Lokali ta' Biżebbuġa biex jingħalaq iċ-ċentru miftuħ ta' Ħalsafi. L-ewwel nett jekk kienx hemm uħud minn dawn il-każijiet il-ġodda li semmejt illum jekk humiex residenti ta' dan iċ-ċentru. U tu jekk itteħtieġ deċiżjoni fuq jekk hux ħajjingħalaq jew jibqa' jinsam miftuħ u jew jekk iva jekk hux ħajkun hemm alternattivi għal residenti ta' dan iċ-ċentru bħala akkomodazzjoni oħra u jekk ħajjinsam miftuħ x'miżuri ta' sigurtà addizzjonali ser ikun hemm ma' residenti kif ukoll għall-ħaddiema ta' dan iċ-ċentru. Mela, aħna qegħdin investigaw numru ta' każijiet milli kellna dawn propju illum biex naraw propju u nagħmlu risk assessment tas-sitwazzjoni. U abbaża ta' dan ir-risk assessment kun qegħdin nagħmlu aħna mbagħad nagħmlu rakkomandazzjonijiet għal miżuri li għandhom jittieħdu. Karl, Malta Today. Hi, Professor Gawċi. Il-mistoqsija tiegħi tal-laċċa naqgħu wkoll ma' dik ta' qabli. Fl-open centers teżisti problema ta' overcrowding, teżisti problema wkoll ta' language barrier. X'miżuri qed jittieħdu min-naħa tal-awtoritajiet fil-konfront tas-sitwazzjoni li jkun hemm fl-open centers. U l-mistoqsija tiegħi wkoll hija rigward kwarantina preventiv. Kemm ta' kemm hemm nies fi kwarantina preventiva għax dan jista' jkun juri l-potenzjal ta' kemm din il-marda tista' tinfirex f'pajjiżna. Meta qegħdin nitkellmu fuq in-nies fiċ-ċentri, aħna diġà ħdimna fuq kampanja fejn ħdimna ma' diversi NGOs kif nistgħu waslu l-messaġġ tagħna aħjar lil nies li ma jitkellmux bil-Malti u anka li aħna naddattaw skont il-kulturi ta' dawn il-persuni. U bħalma kontu qegħdin taraw ukoll il-fatt li jiġu l-qudiem dawn in-nies anke meta jkollhom sintomi huwa messaġġ ċar li hemmhekk qegħdin naslu. Però qegħdin inkomplu bil-ħidma tagħna biex inkunu żgur iktar li naslu mal-persuni kollha tal-etajiet kollha, kwalinkwa nazzjonalità u kwalinkwa kultura. Francesco Net News. Il-wara nofsinhar it-tajjeb Profs Gawċi. L-ewwel domanda tiegħi torbot ma' dawk ta' tnejn ta' qabli u nerġa' nistaqsik jekk kienx hemm pazjenti li ttestjaw pożittiv li huma residenti miċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. U t-tieni domanda tiegħi hi f'dawn il-jumejn semmejt l-iżgħar pazjenta għandha sentejn fost l-iżgħar fid-dinja u llum semmejt l-akbar li għandha 86 sena. Għadek tal-idea illi bħala direttorat tas-Saħħa jiġifieri illi persuni illi jgħixu ma' persuni oħra vulnerabbli li ma jistgħux jagħmlu mod ieħor joħorġu għax-xogħol. Għadek tal-idea li dik hija f'posta bħalissa. Grazzi ħafna. Palma konfermajt, Iva, kellna każijiet oħra li ġejjin mill-Open Center u aħna bħalissa qegħdin nagħmlu risk assessment tagħna ta' min kienu dawn il-pazjenti u anke kemm kellhom kuntatt bejniethom. Palma tiftakru, aħna nimxu fuq il-kwarantina, ġifi dawk in-nies li ikollhom kuntatt ma' persuni oħra, nagħmlu risk assessment tagħna ħalli aħna dawk in-nies li jkunu f'kuntatt impoġġuhom f'kwarantina. U diġà kellna nies li kienu qegħdin f'kwarantina u meta jkollok nies li kienu qegħdin f'kwarantina aħna nagħmlu t-testing tagħhom ukoll ħalli nkun nistgħu naraw dawk il-persuni jekk kellhomx il-virus jew le. Dan huwa punt importanti ħafna fl-istrateġija tagħna ta' containment. Fuq in-nies li huma vulnerabbli u dawk li jgħixu magħhom, aħna għamilna
rakkomandazzjonijiet tagħna li jinkludu anke messaġġi ċari ta' meta inti għandek persuna fid-dar li huwa vulnerabbli x'għandhom jagħmlu n-nies li qegħdin madwarhom. U hemm ħafna nies ukoll li anke employers li għenu wkoll lil dawk in-nies li għandhom nies id-dar tagħhom li huma vulnerabbli u anke għenuhom biex huma anke nkun jistgħu fejn jistgħu jagħmlu telework. Jiġifieri hemmhekk inti għandek diġà protezzjoni lil dawk il-vulnerabbli anke min-nies li qegħdin fid-dar tagħhom. Gianpaolo in Malta. Good afternoon. Professor Gauci, do you agree that some restrictions could be lifted by the summer at this rate, as indicated by Robert Abella earlier today? And my second question is, there are some people who've been tested for COVID-19 at home who've had to wait more than 10 days for the results to come back. What is the exact time length people should be expected to wait until the results are confirmed? Aħna il-miżuri tagħna għamilnihom bħala kontroll ta' kontingenza. Kemm aħna ħanibqgħu ndumu f'dis sitwazzjoni jiddependi ħafna mill-pubbliku nnifsu hemm barra. Jiġifieri iżda ma jkollna kooperazzjoni mill-pubbliku, iżjed aħna nkun nistgħu nikkontrollaw din il-marda kemm jista' jkun malajr u iżjed nkun nistgħu dawn il-miżuri li qegħdin nagħmlu li jkunu effettivi. Fuq it-testijiet qegħdin ikollna ħafna testijiet tajjeb u dawn it-testijiet qegħdin il-maġġor parti tagħhom qegħdin nagħtuhom ir-riżultati mill-ewwel u rridu nifhmu li n-numru li qegħdin nagħmlu huwa kbir ħafna. Allura aħna wkoll permezz tat-teknoloġija issa qegħdin investu wkoll f'teknoloġija biex propju anke nippruvaw naraw kif nistgħu inwasslu l-messaġġ iktar malajr lill-pubbliku ta' riżultati li huma negattivi. Tajjeb ngħidu li dawk il-każijiet fejn ikollna riżultat li huwa pożittiv dan mill-ewwel hemm joħroġ ir-riżultatu mill-ewwel aħna ngħadduh lill-pazjenti u hemmhekk aħna nibdew il-kura mill-ewwel. Simeon, One News. Good afternoon, Professor Gauci. Biex nikjarifika, semmejt il-persuna ta' 86 sena, jekk x'mara jew raġel, u t-tieni mistoqsija jekk kienx hemm xi żviluppi biex nibdew naraw testijiet li jaraw jekk persuna jistgħu x'ikunu iġorru xċertu immunity mill-virus. Jekk tirrepeti Simeon li ma qed semmejt? Ta' 86. Okay. Persuna ta' 86 kienet marra. Tinstab għada klinika li tajba ħafna, tajjeb. Kellek x'mistoqsija oħra? Jekk kienx hemm xi żviluppi nafu li kien hemm xi pjanijiet biex forsi jibdew isiru testijiet li jaraw jekk persuni jistgħu x'ikollhom xi livell ta' immunità mill-COVID. Jekk kienx hemm xi żviluppi fuq it-testijiet tal-immunità bħalissa din working group li qed naħdmu ħanaraw li huwa l-aħjar żmien li aħna nagħmlu dan it-test. Għaliex rridu nifmu li l-immunità iddum bejn 6 to 8 weeks biex titla' fejn inti tagħmel dak it-test tal-immunità li tittesti għall-antibodies li jgħidulhom l-IgG. Allura aħna rridu naraw li hu l-aħjar żmien li aħna nagħmlu ħalli dan l-istudju jkun propju qed juri stampa ċara ta' vera x'qed jiġri hemm barra. U wkoll aħna qegħdin naraw li hu l-aħjar grupp li aħna nibdew nittestjaw bih. Dan huwa żvilupp li qed jiġri f'ħafna pajjiżi, però wkoll qegħdin nagħmlu wkoll hija li aħna qegħdin nkunu żgur u nivvalidaw dan it-test ħalli aħna nkunu żgur li dawk ir-riżultati li ħajkollna meta nużaw dan it-test ikun propju validu u kun jistgħu juri stampa ċara. Minn hawn nixtieq ningrazzja lill-ġurnalisti kollha, nixtieq nirringrazzja lill-pubbliku li jkun magħna ta' kuljum. Importanti li nerġa' nwassal il-messaġġ tagħna li huwa stay in, stay safe, oqogħdu ġewwa ħalli nkunu aħna siguri u importanti ħafna li jekk noqogħdu ġewwa aħna nkunu qegħdin innaqsu r-riskju li aħna propju niltaqgħu mal-virus. Illum il-ġurnata l-ħadd vera temp sabiħ, però ejja noqogħdu ġewwa ngawdu l-familja u nnaqsu ċ-chances li niltaqgħu ma' dan il-virus li jista' jkun ta' riskju għal kulħadd. Grazzi.